L-Assoċjazzjoni għas-Saħħa Mentali għat-tfal u l-adolescenti tellet konferenza ta' ġurnata ġewwa l-Palazz tal-President f'San Anton li għaliha attendew qatt ta' tobba li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali f'Malta. Din il-konferenza nfetħet messaġġ tat-tabiba Ethel Felice u ndirizzaw il-konferenza qatt ta' professjonisti f'dan il-qasam kemm Maltin kif ukoll barranin. Il-konferenza trattat id-dijanjosi u l-kura ta' problemi ta' saħħa mentali tal-om waqt itqala u fi żmien ta' wara ħlas. Il-kelliema ffukaw fost l-oħrajn fuq l-użu ta' mediċini trattament tal-mara fix-xhur ta' tqala u waqt li tkun għadha qed redda u r-riski li jistgħu jġibu magħhom il-problemi mentali tal-hom u l-effetti tagħhom fuq it-tarbija. Aspetti oħra li semmew kienu l-esperjenzi tal-missier fil-kuntest ta' problemi ta' saħħa mentali, il-vjolenza domestika u l-effetti tagħha u l-kura tal-ġenituri li għaddu minn telfa fi tqala jew wara tqala. Din il-konferenza tellet bħala parti mill-attivitajiet relatati mal-Jum Dinji għas-Saħħa Mentali tal-hom li ġiet ċelebrat fit-2 ta' Mejju.